U llum tħabbret il-mewt ukoll tal-poeta Pawlu Aquilina fl-età ta' 80 sena. Il-poeta Malti mis-siġġiewi kien rinomata l-kitba tiegħu li anke ġiet studjata fil-letteratura Maltija. Pawlu Aquilina kien għalliem u kien inħatar bħala kittieb għad-Dipartiment tal-Informazzjoni fis-sezzjoni edukattiva. Fl-1959 Aquilina ġie appuntat bħala kap tal-Malti fil-liċeo fejn imbagħad ħal grad ta' assistent surmast u anke surmast wara tira fl-1990. Aquilina kiteb qatt ta' poeżiji u kitbiet għar-radju speċjalment dawk għat-tfal. Fl-1992 Aquilina pubblika għażla ta' poeżiji b'isem il-Beraħ tal-Liqi u rebaħ diversi kompetizzjonijiet letterarji. Il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista selmu lil dan il-poeta diskritt bħala poeta prolifiku illi hemm biex tkompli titkattar il-lingwa Maltija.